Il-Band Kapitali se tkun qed timtela ħajja l-aħħar xahar tas-sena sabiex il-Maltin u l-Awċini jiċċelebraw il-miliet u bidu tas-sena ġdida fil-qalba ta' pajjiżna. Kollox se jkunu qed isiru ma' 29 attività u attrazzjoni fuq medda tax-xahar b'diversi gruppi u kantanti li se joffru spettaklu. Fosthom The Travelers, Ira Losko u Kor Malta. Dan apparti t-tiżjien u dwar li se jkunu qed jixelu l-Belt Valletta partikolarment l-aktar toro ewleni. Fost it-tiżjien li se jsir din is-sena se jkun hemm is-siġra tal-miliet u presepju artistiku bis-swit id-daħla tal-Konkatedral ta' San Ġwan. U ma jistax jonqos li bħalma jsir ta' kull sena tittella l-purċissjoni tradizzjonali tal-miliet biġbija ta' Ġesu Bambin. Purċissjoni li kienet imbdiet minn San George Preka u li ssir f'diversi irħula. Fil-kapitali se jkunu organizzati attivitajiet tal-familja kollha matul żmien il-festi fejn fost oħrajn se jkun hemm workshops għat-tfal fil-Valletta Design Cluster, Street Animators u sfi minn Denzel Dance Studio. Il-programm ta' attivitajiet se jkun qed jiftaħ fil-25 ta' Novembru u jibqa' dejn sal-31 ta' Diċembru bil-qofol tal-attivitajiet jintlaħqu propju fl-aħħar ġimgħa. Fil-fatt, l-aħħar avveniment matul dawn il-jiem se jkun qed isir fi Pjazza San George għadha kollha preżenti biex jiċċelebraw flimkien bidu ta' sena ġdida.